استاني سيدن للروبرت كتايار ورا للماتيوس بيتيري. عزيز كاب سينور بريزيدنت اوفيشالي تال بارتيت صحابي كونسليرا ريت نديديكا دان الانترفنت اسيرتي اي بروبيو بتلات اسبيرينسي تلات اسبيرينسي اللي ما جراوش بروبيو اوف بايزنا تلات اسبيرينسي اللي في البريزنت ادين يسبيرينساهم تلات فاميلي مالتين اللي يعيشوا برا من شتوتنا u permetturi ni kuota u koll it-tri li jena ritti li jaslu li propju sallum biex nkun nista u koll naqsam l-esperienza ta' dawn it-tlet familji Maltin barra minn Malta. L-ewwel storja tajċi ħaġa hekk. Jiena om Maltija miż-żewġa b'żewġ titfal. U għandi 32 sena. Ilni noqgħod l-Italja flimkien ma' żewġi sa mill-2004. Malta kont nerst tal-post, għamilt il-kors tal-università fejn kelli stipendju bażi. Sakemm ħadt id-diploma Mbagħad sibt impjieg mill-ewwel mal-gvern, dak iż-żmien fl-isptar sal-Luqa. Ma kienx faċli li nsib ix-xogħol hawn l-Italja, iżda wara ħafna taħbit ingħatajt impjieg b'kuntratt ta' 6 xhur mal-gvern fejn fuq paga ta' 1700 jiena sal-lum inħallas 500 euro taxxa. Minn dak iż-żmien sal-lum dan kien l-uniku tip ta' kuntratt li rnexxiel insib jien bħala xogħol. Din il-ġimgħa però ħadt l-aħbar. L-kuntratt tiegħi tax-xogħol mhux ser jiġġedded. Mhux talli hekk tal-informawni li naqsuli l-paga għall-aħħar 6 xhur tiegħi. Għad 3 xhur li ġejjin se jagħtuni biss 60% tal-paga u 3 xhur ta' wara se jagħtuni 50%. 6 xhur oħra jien bla impjieg. Ir-raġel tiegħi jaħdem bħala draftsman. Qabel kien jaħdem ma' kumpanija, iżda sentejn ilu ddeċida li jibda jaħdem għal rasu. Il-kriżi fl-Italja messitu u llum fisret li l-paga tar-raġel mhix garantita u qed jiġu ġimgħat fejn ikollna ngħaddu biss bil-paga tiegħi. Ippermettili naqsam magħkom ftit idejat ta' xi tfisser l-ispiża tal-lum għall-familja li tgħix fl-Italja. Daw l-medja kull xahrejn 150 euro. Telefon mingħajr ma nċemplu fuq iċ-ċellulari jew lill-familjari tiegħi barra minn Malta 135 euro kull xahrejn. L-ilma 65 euro kull 3 xhur. Televiżjoni liċenzja 90 euro kull xahrejn. Petrol 150 euro fi xar. Il-heating separat mill-kont tad-dawl inħalsu 2000 euro kull 6 xhur. It-taxxa tal-komun, peress li hawnhekk aħna ngħixu fi blokka ta' appartamenti, 600 euro fis-sena. Inħalsu wkoll 300 euro fis-sena biex jinġabar l-iskart minn wara l-bib tad-dar. Jekk tmur f'uffiċċju tal-gvern, titħallas 15 euro. Biex ma ngħidilkomx ukoll li l-ħajja tant qed tola li l-lun kartuna ħalipa hawnhekk saret tiswa euro 75 ċentesmu u ħobża ta' kilo 3 euro u 50 ċentesmu. Dawn mhux qed nitkellmu f'Malta ħbib tiegħi, qed nitkellmu l-Italja. Ittra oħra li ntlabt ukoll li tista' tinqara f'din il-Kunsill Ġenerali hija koppja b'tifla li jekk alla jrid is-sena d-dieħla se tkun qed fittex l-università, tħabbat il-bib tal-università fl-Ingilterra. U din l-om tkellmet hekk. Dal-waqt tibda s-sena skolastika għal l-uniku bint illi aħna għandna. Edukazzjoni universitarja fejn hawnhekk fl-Ingilterra mhix issussidjata bħal Malta, kull student irid jagħmel tajjeb jekk irid ikompli jistudja għal karriera li jrid. Dawn jridu jisselfu flus mill-banek inkella rridu nagħmlu tajjeb aħna l-ġenituri. Is-somma għal student universitarju jekk irid joħlom illi jkompli jistudja hija ta' 9,000 lira sterlina. Tajb ngħidilkom ukoll illi xirja fil-ġimgħa minn sentejn law għoliet aktar minn 60 lira sterlina fil-ġimgħa. Nispiċċa wkoll b'esperjenza oħra din id-darba wkoll fl-Italja, però tajjeb illi nieħdu ftit spunti fil-qasam tal-edukazzjoni illi aħna wkoll kultant ninsew minn xiex qegħdin ngħaddu wkoll f'pajjiżna. Il-waiting list hawnhekk din hija koppja wkoll illi għandha żewġ titfal. Il-waiting list hawnhekk jeżistu wkoll mhux biss fl-preparazzjonijiet, iżda wkoll saħansitra biex tagħmel it-testijiet tad-demm. Aw ma tista' tagħmel xejn mingħajr riċetta, tajjeb ngħidlek illi fl-aħħar xhur qed ikollna nħarsu 10 euro għal kull riċetta. Hawnhekk mhux bħal Malta, it-testijiet tad-demm, MRI, CT scans, eċetera, iridu nħalsu għal dan kollha. Fil-qasam tal-edukazzjoni, it-tifel tiegħi għandu 3 snin. Biex nibatu kindergarten, irrid inħallas ukoll fejn apparti kollox għandi l-bass li rrid inħallas 32 euro kull 3 xhur. Tajjeb ngħidilkom ukoll xi ħaġa li f'Malta ma toħolmuhiex.
L-iskola ma nistax intihlanċ, però irrid intih 3,50 centesimu biex ikun jista' jixtri l-ħobs bil-fors mill-iskola. Din is-sitwazzjoni ta' familja normali illi qed tgħix fl-Italja. Li ma tilkomx ukoll. Illi tajjeb illi ma ninsewx ukoll illi f'dak illi għandu x'jaqsam ukoll il-qasam edukattiv, tfal illi għandhom il-ġenituri jaħdmu propju fl-Italja qegħdin jintalbu illi uliedhom jibqgħu id-dar magħhom. Jekk inti missier jew inkella hom illi taħdem inti privileġġjat fuq dawk il-ġenituri li m'għandhomx impjieg u allura inti għandek id-dritt li tieħu tfal l-iskola. Interessanti wkoll u nibda biex nagħlaq, Sinjura Presidenta, illi wkoll l-iskola fl-Italja propju f'post viċin Turin, illum il-ġenituri qed jintalbu qabel konna nitkellmu bil-4-day week aħna. Illum fl-Italja minħabba l-kriżi li hemm, it-teachers qed jingħataw essenzja u qed jispiċċaw biex propju wkoll anke fl-Italja il-ġenituri qed ikollhom illi jżommu l-uliedhom jumejn fil-ġimgħa id-dar mingħajr ma jtuhom l-iskola. U allura meta jiena nara dawn l-esperjenzi żgur illi ħbib tiegħi iġibuna aktar konxi biex ma nieħdu xejn for granted hawnhekk f'pajjiżna. U napprezzaw illi dak li l-poplu Malti u pajjiżna kwista fl-aħħar snin fil-qasam tax-xogħol, l-edukazzjoni, s-saħħa u l-ambjent huma xhieda għal dawn l-esperjenzi li jien qed naqsam magħkom. Il-riżultati li kiseb pajjiżna ma ġewx kombinazzjoni ħbieb. Tgħid x'tgħid l-Oppożizzjoni, jgħidu x'jgħidu l-Generals Union, il-fatt li llum għandek il-korpi kostitwiti kollha jaqblu li l-baġit li tħabbar din il-ġimgħa kien wieħed pożittiv b'miżuri meħuda b'mod għaqli kif ukoll il-fatt li anke l-medja qed tirrikonoxxi l-isforzi tal-Gvern kif ukoll statistiċi Ewropej u internazzjonali u lokali illi pajjiżna mhix il-quddiem minkejja għall-maltemp. Nagħlaq dal-intervent b'messaġġ ta' kuraġġ fejn huwa l-waqt li nifhem illi jista' jkun hemm momenti fejn forsi ngergru għandna nkunu sinċira ma' nfusna u nirrikonoxxu l-verità u ma nirriskjawx ħbieb li npoġġu l-pajjiżna f'riskju li jidħol ġol ħajt. Illum ftit inqas minn 4 snin wara l-aħħar elezzjoni nistgħu nħarsu lura u nistaqsu lilna nfusna jekk il-poplu Malti għamilx l-aħjar għażla meta fdajna l-pajjiż f'idejn il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Il-weda li pajjiżna kien ser jitmexxa minn pajr idejn sodi altru mill-li nżammet. Prim Ministru, ippermetti li nawguralek aktar ħidma fix-xhur li ġejjin biex fil-waqt l-ewwel qabel kollox tkompli bl-abilità tmexxi lill-pajjiż, tkompli wkoll bl-istess mod tmexxi lil dan il-partit biex meta l-poplu jerġa' jissejjaħ biex jagħti l-ġudizzju tiegħu interġa' tingħata mandat ieħor sabiex tkompli tmexxi lill-pajjiżna. Grazzi. Grazzi Robert.